Kjarifika Zajra, inti il-surcharge għettajt li taqsama fil-nofs għal kull mina ħallas id-dawru l-ilma fil-pajis għax ma fimti ġezat? Se tkun għal familji kolla. Il-familji kolla, illi ħalsu surcharge fuq dawru l-ilma, bitan għadu familji għetnajdu households. Il-households kolla li ħalsu surcharge fuq dawru l-ilma, dik se titnaqsilom bil-nofs sa mill-ewwel ġimgħa tal-kollaboru stess. Iġġieli mhux inklużi businesses? Qed nitkellmu fuq il-familji, dinja qed nitkellmu fuq il-familji. U kif tista' allura tikkontrolla jekk ikun hemm attentati ta' abbuż minn businesses li jużaw il-meters ta' dawla għall-flus? Nassigurak sul bombi se nikkontrollaw, jekk jeġbed. F'dak li għandu x'jaqsam ma' in-negozji iż-żgħar, SMEs, eċetera. Naraw kif tista' tiġi miżura li tagħtihom. Kif tajtaw? Aġevolament fuq dak li għandu x'jaqsam ma' surcharge bl-istess mod parallelu mal-households, imma skont il-kondizzjoni partikolari tagħhom. Għax kulħadd għandu tariffi differenti ta' kif jiġi applikat. Jekk jogħġbhom? Imma l-bieraħ mhux hekk għad li x'insaqsejtek inti għad li għaddi għar biss. Allora ma nafx jiġifieri l-bieraħ insejtix il-bieraħ jew qed iżid allu. Erġaq ra ftit il-bieraħ. Jekk jogħġbhom? Le saqsejtek jien. Dr. Sant, kif tlabt nil-bira jien iċċekkjajt. Risposta li kont tajtni dwar is-surcharge. Kont saqsejtek jiena jekk tapplikax importanza, jiena għandi dritt insaqsi li rrid jien. Ma tindaħalx int x'insaqsi, jiena qed insaqsi fuq is-surcharge. Dr. Sant, il-bira talabni biex insaqsi biex niċċekkja nara risposta tiegħek x'kienet. Risposta tiegħek kienet li tapplika għall-familji biss. Il-bira inti jgħat li di tapplika għall-businesses ukoll. Tista' tgħidli għal fejn kien hawn il-bidla fl-opinjoni? Nista' ngħidlek li terġa' taqra ftit dak li għatlek dakinhar kont qed titkellmu fuq il-familji. Ukoll qed nitkellmu fuq it-najs naqista surcharge għal-familji. Allura koqgħet nirrispondi fuq kif tista' tapplika naqista surcharge għal-familji. Tapplika għall-businesses please? Il-waiting list business 15% fis-sena. Imma tista' tagħtini risposta? Ifhem, waħda mill-affarijiet li għamilna tkellimna mal-konsulenti kollha konċernati. Dr. Sant, Dr. Sant, inti taf li il-miżura ta' surcharge fuq il-businesses trid il-permess tal-Unjoni Ewropea? Tista' tgħidli? Ma l-imbotta raħ. X'affarijietu. Mela, sew suġġetti. Waħda fuq tas-surcharge. Qed tippromett illum fil-fatt tajt il-formula li ħadd naqas is-surcharge fuq il-businesses. L-ewwel nett, inti iċċekkjajt mal-Kummissjoni Ewropea dwar kif di tista' ssir, għax jiena ċekkjajt u l-informazzjoni li taw lili hija li trid permess minn qabel biex inti tagħti dan it-tip ta' sussidju, dat tip ta' miżura. U allura l-ewwel mistoqsija hija relatata ma' dik u wkoll relatata ma' dija fejn ħataq tal-linja fejn hija SME jew le. Jiġifieri inti jinna f'kumpanija bħal Farsens. Kumpanija bħal Farsens ħattija wkoll is-sussidju billi inti taqta' surcharge fin-nofs u mbagħad saqsik il-mistoqsija wara. Tieni mistoqsija kieżbu? Saqsilek wara. Tieni mistoqsija kieżbu. Qed titaħseb dwarha. Okej. Mela, ma ġara xejn. Ħadd iddaħħal ukoll illum. Importa li dawk li qegħdin magħna hawnhekk ma titrattomx għall-mod jkun. Ma jinsa fejn fina ħadd ma jindaħlu lux jisaqsi li tindaħlu biss. Le jindaħlu postijiet oħra, ma jekk jogħġbok tagħmilx kummenti li staff tagħna. Għandi dritt nagħmel kummenti li rrid. Għandi dritt tipproteġi li staff tagħna, okej? Jien minn ntakka l-ħadd sa fejn fina. Bliem ma mod qed naħtaq. Komplik jogħġbok. L-ewwel nett dak li għandu x'jaqsam ma l-aġevolamenti li self-employed iż-żgħar. U ċara x'inhi d-distinzjoni. Kumpaniji kbar għandhom capping. Għandhom capping ta' kemm ħalsu tariffi fuq dawn il-mod. Fabriki kbar, lukandi kbar. Self-employed iż-żgħar oħra m'għandhomx hekk. U ħafna drabi qed iħallsu kważi bl-istess rata ta' konsum u bl-istess approach ta' konsum bħalma għandhom id-djar il-familji. Aħna qegħdin, ovvjament, dawk li huma kappjati, dawk li qed jaħdmuha b'ċertu mod, taka mussim is-sum jibqgħu għaddejn kif huma diġà huma aġevolati. Is-self-employed iż-żgħar u l-azjendi żgħar l-oħra ta' dak it-tip jingħataw l-aġevolament li għandek hemm semmejt u li jiena informat jista' jitwettaq taħt ir-regoli tal-Unjoni Ewropea. Nofs is-surcharge tingħata lilhom bħala tax credit wara li jkunu żammew l-ispejjeż kollha tagħhom. Jiġifieri jkollhom l-ispiża tagħhom illi tiġi kalkolata bis-surcharge kollha kif inhi. U meta jiġu mbagħad biex jaraw kemm se jkollhom iħallsu t-taxxa, tingħata tax credit ta' nofs is-surcharge l-azjendi żgħar u self-employed żgħar. Illi jkunu qed nagħmlu ekwiparazzjoni għajdula ma' dak li tiġi li jkun se qed jingħata lill-familji fil-qasam produttiv.